Pazienti morda bil-kanċer ħassu mortati bid-diskors tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grek li waqt laqa' bħala parti mill-attivitajiet tal-Parti tal-Festa tal-Indipendenza u żalilhom għal skop politiku. Bernard Grek saħaq li l-kimoterapija tibda fi fid-djar iżda pazjenta marida bil-kanċer staqsiet lil Grek jekk jaf x'inhu jgħid. Sostniet li dan il-servizz ta' kura huwa komplessu fissret il kimoterapija bħala medicina perikoluza li trittinata kif suppost, fostom wara ċertu testit ta' dem li jisiru da' kienar stess li pazjent jirġi fil-kimoterapija. Għalet li l-medicina ta' l-kimoterapija tkun f'borossu għet posta u jieħtiċ li l-infermiera kunu b'sebajnejn fuq il-pazjent li jista' jkollu reazzjoni fuq ġismu kawza tal-kura. Intant brabta mad diskors tal-kaptu l, l deputat prim-ministru ministru ministru Aċċenna li dawk morda ma ndomx jintużaw bħala ballun politiku. Li fejn jidħol mart seri bħalmuwar cancer kien kienem dejjem qbil bejn il-Gvern l oppozizjoni anke mux qbil miktub illi ma nużawx il-pazjenti bħala ballun politiku. Il-kun ħasra jekk dal-ftehim li-ieżisti, jazisti, ftehim ta' bejn l rġil ma jibqax jiġu ma ngħatax naħseb illi min għaddej minn mart l-axħar li rritu li jizzeffen fin-nofs u jintuża bħala badun politiku. Madan l-istazzjoni deputat Prim-Ministru saħu ukoll is-servizz tal-kimoterapija u fruf Malta u anke u huwa ta' kwalità. L-ewwel siċċur ta' din senat kellna aktar minn 200 pazjenti li ħal kura tal-kimoterapija ġew għawdex. Però kemm ġew għawdex u speċjalment ġew Malta, is-servizz huwa impekkabbli. Jiġifieri willi wieħed jipprova ixejjen dan huwa ħażin.